F'konferenza tal-aħbarijiet biex jelenka s-suċċessi tiegħu tul dawn l-aħħar 4 snin, il-Ministru Carm Mifsud Bonnici qalli ħadem daqs bagħal tas-sienja. Ara ma jmurx taħseb li jien għamilt 4 snin ma naħdimx. Jien għamilt 4 snin naħdem daqs il-bagħal tas-sienja biex mexxejtu dal-Ministeru. Carm Mifsud Bonnici qalli ser jibqa' msemmi għax ta' servizz tajjeb lill-pajjiż. Hemm xi aspett li tixtieq tibqa' tissemma lih bħala Ministru tal-intern u bħala Ministru tal-Gustizzja li twassal li għandek tibqa' tissemma lih? U issa x'domanda di. Nibqa' u issa dak iddeċidi l-poplu x'ibqa' msemmi, forsi nibqa' xi xewqa partikolari tibqa' tissemma xi ma naħseb nibqa' msemmi li għamilt tajt servizz tajjeb il-pajjiżi biss. Mistoqsi fuq il-mozzjoni dwar ix-xogħol tiegħu bħala Ministru li fil-jiem li ġejjin il-Parlament ser ikun qed jiddiskuti huwa wieġeb hekk. Sarraf moħħok li fuq kull punt għandi risposta li għandi. Però fil-moment opportun ġorri is-sabar u l-paċenzja nagħmlu dak li ddeċidi jiena il-moment fejn u kif. Meta mistoqsi jiddeskrivi kif sab is-sitwazzjoni tal-ħabs meta ħal Ministeru tal-Intern mingħand il-Ministru Carm Mifsud Bonnici wieġeb hekk. Tanġibli imma f'liema sitwazzjonijiet tista' tina xi eżempji kif sibtu jiena, sibtu tajjeb, sibtu ħażin, eżempji tanġibli. Ir-rapport ikkundanna numru ta' punti. Dwar l-immigrazzjoni irregolari, Carm Mifsud Bonnici kellu din ir-reazzjoni. Nexxielna inżommu l-immigrazzjoni tiġi diskussa u dibattuta f'kważi kull laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri biex illum qegħdin fejn qegħdin. F'dan ix-xahar biss f'pajjiżna daħlu aktar minn 250 immigranti irregolari.